L-atteġġjament tal-oppożizzjoni fil-Parlament waqt id-dibattitu dwar l-enerġija kien mibni fuq l-istorbju minflok fuq l-argumenti raġunati. Innota dan il-Ministru Edward Cicluna li fakkar kif amministrazzjoni nazzjonalista tilfet l-opportunità li taqqat lil Malta mal-pajp tal-gass Ewropew minħabba li insista li jkompli juża l-heavy fuel oil. Id-deputat Clifton Grima fakkar x'jgħidu l-esperti dwar il-ħsara tal-heavy fuel oil fuq is-saħħa u nnota l-benefiċċji li se jġib miegħu l-użu tal-gass. Il-Ministru José Herrera nnota kif l-oppożizzjoni hija waħedha favur l-użu ta' dan il-fuel qal ukoll li kieku kien għall-oppożizzjoni il-power station tal-Marsa mal-qitx u l-emissjonijiet tal-carbon dioxide ma kinux jonqsu. Kif fil-fatt ġara. Il-Ministru Chris Cardona qal li l-imġiba tal-oppożizzjoni wriet li din qed tiddubita xogħol il-Kummissjoni Ewropea li qed tappoġġja l-proġett tal-enerġija u li rat id-dokumenti kollha. Il-Ministru Evarist Bartolo fakkar kif is-settur tal-enerġija kien mifni korruzzjoni. Illum huwa mibdul u l-flus li qed ikunu frankati mill-amministrazzjoni ħażina li kien hemm qed ikunu investiti f'inizjattivi soċjali, fl-edukazzjoni u s-settur tax-xogħol, enfasizza Bartolo. Dwar il-falliment li kienet fih l-Enemalta tkellem id-deputat Charles Manjon li fakkar kif kien hemm teddida ta' prezzijiet ogħla ta' enerġija u ġenerazzjoni tal-elettriku li tniġġes l-arja. Il-Ministru Owen Bonnici rrimarka li l-Gvern attwali qed jagħmel dan ix-xogħol kollu biex ħajjet il-familji Maltin u Għawċin tkun l-aħjar li qatt kellhom. Dan kontrarju għal amministrazzjonijiet preċedenti li fi kliem id-deputat Etienne Grek mhux talli żammet kontijiet għoljin iżda qalet ukoll li ma kienx possibbli li jorħsu. Diskors imtenni wkoll mid-deputat Silvio Parnis li saħansitra kien hemm deputati nazzjonalisti li qalu li kienu se jivvutaw bil-qalb biex jolgħu il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Intant il-Ministru Edward Zammit Lewis qal li l-investiment fl-impjant tal-gass wassal għal iktar arja nadifa u stabilità fil-pajjiż. Kunċetti li maġuna flimkien kienu muturi biex l-Aġenziji tal-Kreditu taw ratings fenomenali lil Malta. Għalhekk fi kliem id-deputat Anthony Agius de Celis dan huwa gvern li għandu jkun kburi. Għaliex b'dawn id-deċiżjoni taqlija dwar il-prezzijiet tal-enerġija ħalla miljuni kbar ta' euro fis-sena fil-bwiet tal-familji Maltin.